Għada mhux se nitkellmu iżjed dwar budget day, imma se tkun budget week. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela indirizza l-aħħar laqgħa EAY tiegħek tal-Partit Laburista lejlet li l-Gvern ħabbar il-Budget 2025. Dr. Abela spjega kif wara li għadha jinqara d-diskors tradizzjonali tal-Budget mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u li se jikkomunika direzzjoni li pajjiżna irid jieħu f'diversi setturi se jtellaq ġimgħa ta' tħabbir ta' miżuri. Fil-ġimgħa sħiħa li segwi l-jum ta' għada se jkun hemm tħabbiriet minn kull Ministru, tħabbiriet sostanzjali minn kull settur separat li bih se nkunu qegħdin nagħtu direzzjoni speċifika fuq kull ministeru għalhekk hija budget week b'differenza minn snin ta' qabel għaliex f'kull ġurnata kull ministeru separat se jkun qed jagħmel dan it-tħabbiriet li huma relevanti għall-ministeru tiegħu u nagħtu d-direzzjoni ta' fejn irridu nkunu f'dak is-settur għaż-żmien li ġej. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-aspettattiva tal-budget ta' għada. Se jkun budget b'differenza għaliex filwaqt li se nsostnu il-modell tal-budgets li kellna mill-2013 il-qudiem mhux biss se jkun budget mingħajr ebda taxxi ġodda għada, imma se jkun dak il-budget li fih se nkunu qegħdin innaqsu l-income tax bl-aqwa mod bl-ikbar mod illa qatt kellna. Jiġri se wessaw it-tax bands aħna u nagħtu l-akbar tnaqqis tat-taxxi illa qatt kien hemm f'pajjiżna. Weda oħra importanti li se nkunu qegħdin iwettqu għada. Dan apparti li tenna kif il-budget 2025 mistenni jkompli jsaħħaħ il-benefiċċji soċjali bħal pensjonijiet u li se jżomm fis-seħħ is-sussidji marbuta mal-prezzijiet tal-enerġija u fuq il-fuels. Dr. Abela attribwixxa dan kollu għal fatt li pajjiżna għandu sitwazzjoni ekonomika pożittiva u elenka r-rata b'saħħitha ta' tkabbir ekonomiku mar-rata baxxa tad-dejn nazzjonali qed tnaqqis fid-deficit b'mod strutturat u r-rata baxxa ta' qati li l-kol jagħmluha possibbli biex il-budget ikun wieħed li jkompli inċentiva kwalità ta' ħajja ogħla. Il-Prim Ministru temm jgħid li għalhekk wara t-titjib fil-qagħda finanzjarja tal-poplu Malti Wawċi, il-Gvern issa se jiffoka aktar fuq il-livell ta' għajxin aħjar.